Waħda mill-festi assoċjati ma' lokalità tar-Rabat hija dik ta' Corpus Christi, festa li tiċċelebra l-Ewkaristija imqazza. Din il-festa ilha snin marbuta mal-parroċċa ddedikata lil San Pawl. Għal din il-festa il-grupp Infjorata li jagħmel parti mill-Kumitat Festi Esterni ħaseb sabiex iħejji dik li tissejjaħ Infjorata. Idea li toriġina mill-Italja fejn isir tapit tal-fjuri ippreparat mill-petali. Din is-sena it-tapit huwa twil 10 metri u magħmul minn 350 pakkett ta' fjuri differenti. Wara li tlesta jitpoġġa quddiem il-kolleġjata ta' San Pawl sabiex il-ħadd filgħaxija jgħaddi sagrament minn fuq dan it-tapit mill-isbaħ. Dwar it-ħejjiet li jsiru sabiex issir l-Infjorata tkellimna ma' wieħed mill-membri tal-grupp Infjorata, Christopher Kalleja. Bħala Infjorata inna nagħmluha dal-aħħar 6 snin. Nibdew ġimgħa qabel, qegħdin grupp tajjeb ħafna ta' kważi kollha nisa kull manna żewġ irġiel. Naħdmuha l-aħħar ġimgħa jsir kollox minħabba li huma fjuri friski. Ma nistgħux naħdmu qabel għax inkella jinxfu għandna dik il-problema li għandna. Il-fjuri huma kollha maqtuwajn, jiġu mhux qegħdin jar pots. U bħala turisti nista' ngħid li r-Rabat huwa famuż għat-turisti ra fejn qiegħda post bħalissa, turisti jgħaddu ħin kollu minna u għadha filgħodu jgħaddu iktar xkun hawn il-festa ta' Corpus. Din is-sena l-Infjorata b'disien tal-istess Christopher Kalleja u Priscilla Demek għandha bħala tema iż-żjara tal-Papa Franġisku. Tifkira għaż-żjara li jagħmel f'Malta fosthom fil-lokalità tar-Rabat il-qdusija tiegħu il-Papa lura f'April li għadda.